Il-ħadd filgħodu fil-Mellieħa Simon Busuttil ma kellu xejn xi jgħid dwar x'jagħmel jekk il-ħadd li ġej isir Prim Ministru ta' dan il-pajjiż. Minflok attakka bla qis lill-Prim Ministru Joseph Muscat u bbaża l-argumenti tiegħu fuq stejjer li diġà kienu miċħuda. U fuq hekk ser nitkellem fuq uħud mill-istejjer illi hemm fil-gazzetti dal-għodu. Ma naqas il-lingwaġġ li llum sar sinonimu mal-kap tal-Oppożizzjoni. Kulħadd missu jistħi barra hu. Immiskom tistħu it-tort ta' Joseph Muscat. Skont Simon Busuttil pajjiżna mifni bil-ħmieċ u għalhekk biss għandu jsir Prim Ministru. Allura Madonna xi ħmieċ hawn. Skont Simon Busuttil kulħadd għandu estru biex imur jivvota. U kemm din is-sitwazzjoni saret issa soffokanti, moqżiża, illi kważi itik estru biex jiġi nhar is-sibt ħalli mal-ewwel ħaġa filgħodu tmur tivvota. X'jagħmel jekk wara s-sibt isir Prim Ministru lin-nies li nġabru fil-Mellieħa baqa' ma qalilhomx.